is sintku Nazzjonalista tan-Nashar, en Muscat Fene Kadami, inħelset mill-Kummissjoni Disciplina u Etika tal-Partit Nazzjonalista wara li ġiet akkużata li ħadet pożizzjoni li ħassita li kienet fl-interess ta' residenti, iżda li ma kienieċ konformi ma dak li riet il-partit. Iżda l-kap tal-partit Bernard Grek għall d deċizjoni tal-Kummissjoni għadha ma għandu. Bernard Grek kienet jitkellem waqt il-programm ekstra fuq l-istazzjon nazzjonali. Kif id-deċiżjoni tasrant l ministrativ dik id-deċiżjoni tiġi komunikata, m'għandix problemi biex nifem so, inaqet u għadha mosli. Inaqet u ċan. Kim Bernard Grek li kien qabbat li segretarju ġenerali nazjonalista Michael Piccinino biex jitlop li s-sint kuna t-rezenja fuq allegat konflittan teres fuq proġet fin-naxxar. Is-sindku dejjem ċaħdet li kella xi konflitt ta' u wara it-talba ta' reżenja tagħha minn Grek jekk kienet sfidat lil Kap Nazzjonalista u akkużatu blok politiku mhux ibbażat fuq il-fatti. Dwar din Bernard Grek zam kollox mistur minħabba li d-deċiżjoni waslet għalija il-Kummissjoni tal partitti tiegħu stess din il-kwistjoni ma tagħtux raġun. Waqt il-program ekstra, Bernard Grech ikkritika u koll li dawk il-partitari li jattakkaw il-partit u sejħilom bħala armchair critics. Hafna u ma l-armchair critics, hafna u ma dawk li l-pajis aħjar, hafna u ma dawk li rridu l-partit aħjar, ma dawk je li jitlu fl-alqa biex jerfaw il-pis ta' diffikulta prezenti.